Raġel ieħor ta' 62 sena tilef ħajtu kaġun tal-COVID-19 bl-ammont ta' mwiet tal-pandemija issa tela l-477 fl-aħħar ġimgħa rajna 4 imwiet kaġun tal-imxija bejn il-ħamis u l-ġimgħa ġew reġistrati 1403 każi l-akbar ċifra ta' każijiet sa issa tul il-95 ġimgħa tal-imxija fostna ġew reġistrati 7712 il-każ ġdid ta' COVID-19 bil-każijiet attivi se jlaħqu il-11,441 każ. Tul is-sena 2021 rajna 39,700 każ ġdid fil-waqt li tul ix-xahar ta' Diċembru rajna 13,039 każ ġdid. Tul Diċembru rajna wkoll 9 vittmi tal-COVID-19. Kien hemm żieda wkoll fin-numru ta' persuni li jinsabu fl-isptar Mater Dei bin-numru jitla għal dak ta' 100 b'sieda wkoll fil-persuni li jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva bil-persuni issa jitilgħu għal 8 għalkemm mhux jittieħed swab test ta' konferma il-Ministeru ħabbar li fiequ 98 persuna mill-COVID-19. Intant kienu għad ta' persuni li tkellmu magħna dwar dewmien biex jirċievu appuntament għall swab test b'sorsi tagħna jikkonfermaw għal darb'oħra li sezzjoni tal-swabbing spiċċat kważi għall-kubtejja bil-pis fuq l-ħaddiema ikompli jiżdied. Infatti, l-esperti tas-saħħa u l-ħaddiema li jagħmlu kuntatt magħna għaluna biex insostnu l-appell u l-kawtela speċjalment f'dawn il-jiem ta' festa. Persuni oħrajn li tkellmu magħna għaluna li l-ħamis irċevew email li miżuri ġodda daħlu fis-seħħ fir-residenza Żammit Klapp bl-ebda viżitatur mhux se jitħallaq jidħol f'din ir-residenza huwa mifhum li f'din l-istess residenza hemm qatt ta' każijiet ta' COVID-19 bl-istess pis qiegħed jinħass fatt ta' residenzi madwar Malta u Għawdex inkluż San Vincenz. Fl-aħħar sigħat kienu qatt ta' spiżjara li tkellmu ma' Net News fejn qalulna li se jkollhom jagħlqu l-ispiżeriji tagħhom minħabba li spiċċaw fi kwarantina jew pożittivi għal coronavirus. Dan kollu ikompli jitfa' pis fuq is-settur tas-saħħa dan hekk kif qed ikun antiċipat li issa n-nies se jkunu qed jikkonkorru għall-isptar biex jixtru jew jieħdu l-aktar servizzi bażiċi.